Ako għal dan il-messagġ promozjonali uħdegja edin taraw li l-Pemela u għallura s kuna din nitken mudwar akwa messagġ. Bonġu Pemela, grazzi li t-insafmijaj. Ejdinna naqra il-benefici ta' dan l-akwa messagġ il issa ħafna tal-espettaturi ta'na kem il-li seguna permessa tal l-programm ta'na Espresso kifu kol per Facebook. Isso sovjament drawa. Ejdinna naqra il-benefici ta' l-akwa messagġ. Mela, l-akwa messagġ. Ija yeah, meċin kif tiġa mm -hmm. nafu, all right, l-ħatamel, um, messaġ bl-ilma, mm -hmm. ok. il xie taħħa u il illi jgħak persuna t-bati minxie uġieħ l muskolu, fl u n-nervituri, tejn ħafna, meket naraw il-kenapi il-magnat li taħdem bl-ilma. Persemp din persona persuna li tbati bil-parkinsy u xek Dinja Eżatt. Dinha persa li tbati bil-parkinsy qed titħol fil-magna tajjeb u permessa din il-magna illi ovvjament ser tagħmel il-messaġġi permessa l ilma intom tkun t tibbenefikaw minn diversi benefiċċji għal diversi kondizzjonijiet. Kif idin naraw il-kemm ir-ras, kif ukoll li dejjn jibqgħu barra u xvera. Iva wejm, naraw 36 jets tal-ilma. قاعدين ياتو فول بودي مساج من البونتا تاع سوبايك تبقى تي لا سالون امم بيرسونا اما كانت الكنبي الكنبه كل ام مي هاي الشربو okay. اوكي نراو بالقويه دخلت بالقويه وما تتشرب مش هات الشرب عشان ما ام الكنبه هاتي هو تاع البيرسونا بيرمنت ينزل فوقه اورايت right. ام ħafna minnom iċemplu li għajdu li nġib il maljamija mi għaj nġib xuguman le. Minn sa t All relaxing ħafna. Mek namlu program għal kull persuna li kollabżon. bżonn. All mill program. Mill kene tinżel. All right. il-program iġi s-setijat per il-konsultazzjoni illi li itkunu għammiltu mill klient Livri importanti li jintom bħala klienti meta tċemplu l-akwa messaċ, jew kella meta t-rekorru biex tamlu dan il-messaċ per li l-ilma, t-tkelmu ma permela u ma li s-saf ta' akwa messaċ biex l-om t u ma t Anke Anki t dwar il-kondizjoniet li jintom għandkom xalli il-benefitċi ikunu ovjament 100% fuq dak il-kondizjoniet illi jintom għandkom. Ezzat, importanti, il message li jamlu, ta' 15 minutes huwa ekvivalenti ta' nofsija. Ekvivalenti da' kiku mort għand terapista bledejn er li jettam l-ek ta' xta' nofsija. Għandek erba' fuq fuqek, alright li kus ta' si għandek erba' Ta' zoċ personi. Per mena, tina aktar benefiċi illi ovvjament tista' ti meta me l-akwa mensax. Ija ta' dawk il-personi li jibatu min uġiħ fi dar uġiħ l adam uġiħ fil-muskoli, eh, min ibati bl-artrite, ija tajba ħafna l-dawk il-nis li batu bil-fabroma eġja, xatka, slip disk, sowa, min batu bil koppa, frozen shoulders, għal-dawk l ġieħ kolla, li fej jitħlu kif nerġan semmi, il-muskolu, l-adam, nervituri, specialment fuq nervituri taħdem ħafna, ija tajba ħafna. Daqs li kieku, et l hydromassage, therapy nettuża l għasliku l all right lil ma al dawk il persuni li ma jkunu xi jużaw ki sħun jistaw jużaw kisa jiġifieri nimmoderaw skont it-temperatura tal-magna Intom tinsabu ta' Pariz Birkirkara. Jistaw iċemplu fuq il-telefons number 27555816, jew jaw iċemplu fuq il-mobile 2107 Dinija idea għalikom it telespettaturi illi t-ixtiqu tamlu użu min dan l-akwa messaġ, għalek importanti ħafna il-li ovvjament iċemplu il-numri li jadin taraw fuq l-screen għalli t-benefikaw mill offerti il-li ovvjament dinna propju il-lum pa' għamela dan il-messaġ promozjonali. Għaltinna il-li meta jinti ta' għamel messaġ ta' 20 minuta u xek, jikun ekvivalenti da' s-dik għamil sija U kull min iċempel u jisemmi l-program Espresso ed-dinnatu 5 euro voucher għal persuni biex u jipprovawa. Mela kull min iċempel u u il illi ra dan il-messaġġ promozzjonali waqt il-programm tana Espresso jew nkella fuq il-paġna tagħna ta' Facebook ta' Espresso, importanti tajdu maħna maħna rajna dan ir-reklam fuq għan waqt Espresso. Ħalet ta' wkoll 5 euro voucher li tistgħu tibbenefika wkoll mis-salon ta' Pamela. Pamela, grazzi tal-li kont magħna hawnhekk u wasaltinna din l-informazzjoni akwa messaġġ li insabu ta' Paris birkirkara.